Waqt programm fuq il-PBS, id-deputat Mexxej Laburista Louis Grech qal li jittama li jgħin fit-tranzizzjoni biex f'pajjiżna ssir bidla vera jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiducja tal-poplu. Inġibu bidla veru, mhux sempliċement bidla li tfisser jekk inkunu fil-Gvern, jekk il-poplu itina ċ-ċans li aħna mmexxu il-pajjiż li aħna nagħmlu kwalità tal-qabża anki x'infissru f'pajjiżna. Bidla li permezz tagħha pajjiżna jkun inqas maqsum politikament fejn kulħadd jieħu dak li haqqu abbażi tal-mertu tiegħu. Jekk jien ħanajt li x'nixtieq f'pajjiżi hija irid soċjetà li tkun inqas ossessjonata, inqas tribali politikament, li jien l-ewwel nemmen li jekk hux bniedem diċenti l-importanti għalija. Ovvjament li wieħed irid jara ġej minn familja politika differenti, għandek il-familja politika ta' naħħa u l-familja politika tal-oħra. Però l-importanti li wieħed jibda jadotta sistema li jibda jara jekk il-bniedem individwalment hux diċenti jew le, qabel sempliċement il-kulur tiegħu. Louis Grech qal li bħala deputat mexxej ġdid irid jagħmel differenza fil-Partit Laburista bl-esperjenza li għandu foqsma differenti. Nispera l-ewwel ħaġa li nagħmel differenza billi l-esperjenza li għandi li biex qed nitkellem biss mill-esperjenza manageriali jew mill-esperjenza li jien għaddejt fiha fid-dinja tax-xogħol, però anke l-esperjenza tiegħi f'dimensjoni differenti nġibhom lejn il-partit. Mistoqsi dwar il-pożizzjoni tal-Partit Laburista fuq l-impożizzjoni tal-income tax fuq dawk bidħul minimu fl-aħħar budget, Grech qal li l-Partit Laburista ma jaqbilx li dawk li għandhom paga minima iħallsu l-income tax.